L-istqarrijiet riċenti li attakkaw is-sovranità ta' Greenland, territorju ta' Danimarka, iqiegħdu f'dubju il-prinċipju bażiku u importantissimu ta' dritt internazzjonali, dak ta' sovranità u l-integrità territorjali ta' pajjiż, li f'dan il-każ ukoll huwa wkoll membru bħalna tal-Unjoni Ewropea. Kien għalhekk illi tajt istruzzjonijiet lil membri tal-Oppożizzjoni fih dan il-Kumitat Parlamentari għall-Affarijiet Barranin sabiex illum stess iresqu fuq l-aġenda dan is-suġġett. Diskors li smajna fl-aħħar jiem fuq livell internazzjonali huwa kompletament inaċċettabbli u jikser il-prinċipji fundamentali tar-relazzjonijiet internazzjonali. Il-futur ta' Greenland jiġi deċiż biss u esklusivament mill-poplu tiegħu stess, f'konformità sħiħa mal-qafas kostituzzjonali u legali li jirregola ir-relazzjoni tiegħu mad-Danimarka. Dan irid isir b'mod paċifiku u demokratiku fl-ambitu tas-salta ta' dritt u tal-autodeterminazzjoni tal-popli. Kull pressjoni, theddid jew interferenza minn kwalunkwe pajjiż ieħor hija abbuż inaċċettabbli. L-Ewropa u l-komunità internazzjonali f'dan il-mument determinanti daqskemm huwa delikat iridu jkunu sodi u jibqgħu jiddefendu il-prinċipji stabiliti min-Nazzjonijiet Uniti lejn ir-rispett assolut għas-sovranità tal-istati u l-integrità territorjali. Meta dawn il-prinċipji jitqiegħdu f'dubju, jinħoloq preċedent perikolus li jżid l-instabilità globali b'mod mill-aktar serju, dan jgħod b'mod partikolari fir-relazzjoni transatlantika. Theddid, pressjoni jew tentattivi ta' intimidazzjoni kemm fuq kwistjonijiet kummerċjali kif ukoll fuq suġġetti ta' sovranità ċertament ma jagħmlux ġid għal kooperazzjoni bejn il-ġnus u għalhekk ma jistgħux jiġu tollerati u mhumiex aċċettabbli. Relazzjonijiet b'saħħithom iridu jkunu mibnija fuq rispett reċiproku, diplomazija responsabbli u ħarsien lejn id-dritt internazzjonali. Dan kien minn dejjem il-każ bejn l-Ewropa u l-Istati Uniti tal-Amerika, partikolarment wara t-tieni Gwerra Dinjija. Il-kooperazzjoni transatlantika ibbażata fuq dawn il-prinċipji swiet ta' sew ta' ġid komuni u ta' stabilità mhux biss reġjonali imma anke mondjali għal ġenerazzjoni sħaħ. Hija din it-tip ta' kooperazzjoni li f'dinja aktar globalizzata fejn dejjem jinqalgħu sfidi ġodda jinħtieġ li tiġi msaħħa u mhux imdajfa f'dan il-mument. Nitolbu u nistennew għalhekk b'mod ċar u deċiżiv li l-partijiet kollha jaġixxu b'raġuni, jirrispettaw il-qafas legali stabbilit u jaħdmu lejn ordni internazzjonali ibbażata fuq ir-regoli. Id-dialogu miftuħ, sinċir u ta' rispett f'dan il-moment huma xejn inqas minn neċessità assoluta daqskemm hi urġenti. Għalhekk nitlob il-Gvern sabiex jappoġġja l-Oppożizzjoni u jwassal messaġġ favur is-sovranità u rispett lejn il-liġijiet internazzjonali.